Il-Ministru tal-Edukazzjoni reġa' mela. Wara li ftit ta' xurilu ħoloq think tank fl-edukazzjoni u nesa jinkludi fih lill-edukaturi, issa se joħroġ linji gwida għal ftuħ tal-iskejjel fl-ambitu tas-sitwazzjoni tal-COVID mingħajr ma kkonsulta mal-allima. Ftit tal-ħin wara li Joe Mbonici għalinna li linji gwida se jkunu qed jitħabbru din il-ġimgħa, il-Union tal-allima permezz ta' stqarrija esprimiet ir-rabja għal mod kif il-Ministru responsabbli qed jagħmel l-affarijiet u qalet li mhux ser tħalli lill-Ministeru jgħaddi romblu minn fuq l-edukaturi. L-MUT dikjarat li mhix lesta li tiddiskuti b'ħafna għaġla il-protokolli li ħabbar il-Ministru, aktar u aktar jekk id-deċiżjonijiet dwar dan diġà ttieħdu. Ir-rabja tal-allima tiġi wara li l-Union kienet ilha titlob lill-Gvern joħroġ il-protokolli sabiex kulħadd ikun preparat sew dwar kull xenarju possibbli rigward il-ftuħ tas-sena skolastika biex issa f'daqqa waħda il-Ministeru għall-Edukazzjoni irid iħaffef il-proċess u joħroġ il-protokolli ta' malajr. L-MUT komplet tajt li flaqa li kellha nhar it-tnejn dwar is-sitwazzjoni fl-ebda ħin ma semma li l-protokolli ser jiġu ppubblikati nhar il-ġimgħa, jiġifieri ftit jiem biss wara li tibda d-diskussjoni. L-MUT qalet li s'issa għadha lanqas taf liema xenarju ser jintuża jew ser ikun fihom dawn il-protokolli u sostniet li ma jistax ikun li dawn jinħarġu mingħajr ma jkun hemm l-input tal-edukaturi. Hija saħqet li huwa ċar li dan mhux ser ikun possibbli jekk il-Ministeru jippubblika linji gwida mill-lum għall-għada. Aktar u aktar hekk kif għadu lanqas ġie deċiż il-mod ta' kif ser isir it-tagħlim matul is-sena skolastika fl-ambitu tal-pandemija. Il-Union qalet li hija lesta li tieħu l-miżuri kollha meħtieġa sabiex tħares l-interessi u s-saħħa u s-sigurtà tal-edukaturi u tal-istudenti.